F'pajjiżna n-numru ta' persuni l fuq minn 65 sena u li għandhom liċenzja tas-sewqan ilaħħaq kważi 38,000. Iżda xi drabi ħafna huma dawk li jsaqsu kemm wieħed għandu jibqa' jsuq meta jikber fl-età. Dan għaliex hija ħasra meta nisimgħu b'inċidenti li jinvolvu jew anzjani sewwieqa jew anzjani mexjin. Fil-fatt skont l-aħħar rapport li sar f'Marzu li għadda, f'dak ix-xahar minn xufiera tal-fuq minn 65 sena weġġew f'inċidenti ta' traffiku b'anzjan minnhom serjament. Il-korp tal-Pulizija b'mod partikolari s-sezzjoni ta' traffiku kienu proattivi e kif ingħaqdu maċ-ċentri ta' Matul il-jum tal-anzjani u fl-ewwel xahrejn ta' din is-sena offrew sessjonijiet ta' taħriġ fuq is-sigurta fit-toroq. One News iltaqa' mal-Ispettur Sergio Pizzani li kien wieħed minn 3 spetturi li jagħmel dawn is-sessjonijiet lill-anzjani u affisser kif dawn il-laqgħat saru mis-sezzjoni ta' traffiku tal-Pulizija b'kollaborazzjoni ma' taqsima tal-anzjanità attiva fi ħdan id-Dipartiment tal-Anzjani u l-Kura fil-Komunità. Sosna lill-laqgħat kellhom konkorrenza kbira ħafna mill-anzjani li interessaw ruhom sew kemm għalihom u kif ukoll għall-qrabatom. Sen infushom isemmu ħafna affarijiet u kull lokalità li tmur ikun hemm dik li ngħidu la subculture. Ix-xogħol tagħna fil-komunità fejn nista' ngħid mill-ewwel li kien anke ta' tagħlima lilna fejn tgħallimna iżjed dwar dak il-lokalitajiet u kif nistgħu nassistu aħjar f'dawk il-lokalitajiet. Kien hemm diversi mistoqsijiet fejn ankuma stess jitkellmu fuq problemi li mhux saħ nsitruma biss jintaqgħu magħhom immanka familjari tagħhom li forsi saw huma stess jagħtu parir lilhom. Fost l-oħrajn il-Pulizija nfurmaw saħ nsitra lill-anzjani kif għandhom jagħmlu x-xirja tagħhom b'mod sikur. Saħ nsitra meta kif qed iġorru l-handbags, xi jġorru fil-handbags, kif jagħmlu, kif jaqsmu t-toroq. Saħan sitra anka kif jabbu shopping fl-istess vetturi, għax kultant anka l-istess shopping jista' jkun ta' detriment tas-sewqan tiegħek.